Il-qorti preseduta mill-imħallef Tony Abela ċaħdet it-talba tal-Partit Nazzjonalista biex din il-qorti jkollha kopja sħiħa tal-inkjesta dwar il-konċessjoni ta' 3 sptarijiet lil Vitals Global Healthcare. L-imħallef Abela ta' digrit fuq rikors li ressa il-Partit Nazzjonalista aktar kmieni dan ix-xahar wara seduta qasira li matula sema lill-Avukat tal-Istat joġġezzjona t-talba tal-Partit Nazzjonalista u lill-avukat fisem il-Gvern jiddikjara li m'għandux oġġezzjoni biex f'din il-kawża tidħol kopja sħiħa tal-inkjesta. Waqt is-seduta l-Uffiċċju tal-Avukat tal-Istat iddikjara li law u lanqas l-Avukat tal-Istat m'għandhom fil-pussess tagħhom kopja sħiħa tal-inkjesta Vitals. Fid-deċiżjoni tiegħu l-imħallef Tony Abela qal li l-qorti ma tistax tifhem kif partit mill-inkjesta spiċċew imperċa fil-mezzi tal-midja u għadu ma nstabx min żvela din l-informazzjoni sensittiva mill-inkjesta Vitals. Għal ukoll hija l-qorti kriminali li għandha tiddeċiedi jekk l-inkjesta maġisterjali għandix tiġi inkluża fi proċeduri legali oħra. Ir-remarka li meta joħorġu affarijiet fil-midja li lanqas il-qorti stess ma tkun konxja dwarhom ikun taħsara kemm għall-Amministrazzjoni tal-Ġustizzja kif ukoll għall-partijiet kollha involuti. Il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech għall l-Avukat tal-Istat wara biċċar li l-Gvern użah biex joġġezzjona għal din it-talba. F'kummenti lil ġurnalisti wara loti tad-dikriet il-kap tal-Oppożizzjoni qal li l-Prim Ministru mhux vera jrid li tiġi ppubblikata l-inkjesta maġisterjali. Hija evidenti li Robert Abela fil-waqt li pubblikament jgħid bil-kliem li jixtieq li tiġi pubblikata l-inkjesta u għandu kopja f'idejh jaf eżatt fiha hemm affarijiet li qed jinkwetaw u qed jagħmel minn kollox permezz ta' kulħadd minn taħt immanka fil-qorti illum l-Avukat tal-Istat biex kopja tal-inkjesta ma toħroġ f'idejn il-qorti. F'kummenti lil ġurnalisti qabel ingħata d-digriet il-Prim Ministru Robert Abela qal li l-Gvern dejjem kien ċar dwar il-pubblikazzjoni tal-inkjesta maġisterjali. Min-naħa tagħna bħala Gvern kif dejjem konna konsistenti. M'opponejniex għalih ġifieri Kabinet tal-Ministri m'opponix illi proċess verbali jiġi eżebit hemm numru ta' persuni li diġà għandhom aċċess għalih bordnijiet tal-imħallef u bordnijiet tal-Maġistrat. Il-Partit Nazzjonalista kien fetaħ din il-kawża kontra l-Avukat tal-Istat biex jiġu rkuprati 400 miljun euro li l-Partit Nazzjonalista qal li kienu frudati mill-poplu mill-Gvern fil-ftehim tal-konċessjoni ta' 3 sptarijiet minn Vitals u Stewart Healthcare. Il-kawża ġiet differita s-27 ta' Mejju meta dakinhar il-qorti mistennija tagħti data s-sentenza.